17 ta' Jannar, il-jum li fih se ssir l-elezzjoni li se teleġġi il-President ġdid tal-Parlament Ewropew, President li jinħatar għal perjodu ta' 2 u nofs. L-irwol tal-President tal-Parlament Ewropew huwa li jiddiriġi l-attivitajiet tal-Parlament, imexxi sessjonijiet plenarji u jiddikjara l-budget li jkun finalment adottat. Il-President maħtur jirrappreżenta l-Parlament fid-dinja ta' barra u fir-relazzjonijiet ma' istituzzjonijiet oħra Ewropej. Tul il-jum il-membri parlamentari Ewropej se jeleġġu s-suċċessur ta' Martin Schulz. L-elezzjoni tissir bħalissa għaliex il-Parlament Ewropew ikun elett tal 5 snin, però terminu fl-uffiċċju għal President u Viċi Presidenti fost oħrajn ikunu ta' 2 u nofs. Għaldaqstant l-elezzjonijiet isiru fil-bidu tat-terminu parlamentari u fin-nofs. F'din l-elezzjoni hemm kollox 7 kandidati għal ħatra ta' President. Dawn huma Eleonora Forenza, Jean Lambert, Gianni Pittella, Laurenzio Rebega, Helga Stevens, Antonio Tajani u Guy Verhofstadt. Minn dawn, il-kandidat li jġib il-maġġoranza tal-voti mitfuqa jiġifieri 50% u wieħed ikun elett. Iżda x'jiġri jekk dan ma jkunx il-każ? Dan u aktar se niddiskutuh ftit aktar What One News Breakfast.